Il-pjan li wettaq il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien li jibni skola ġdida kull sena. Mhux l-istess jista' jingħata l-Gvern preżenti li mhux talli ma benix skola kull sena, imma talli tant lanqas biss ħaseb fl-edukazzjoni li qed ikollu jżid il-mobile classrooms fatt ta' skejjel fin-nuqqas ta' skejjel ġodda. Dan ħareġ minn artiklu fit-Times of Malta li qed tirrapporta li f'min tal-inqas żewġ skejjel, dik primarja ta' San Pawl u dik sekondarja fiż-Żejtun, se jiġu installati iktar mobile classrooms, fi kliem sempliċi klassijiet f'containers moderni. Dan kollu qed jiġri wara 3 snin ilu kienu installati 8 mobile classrooms fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar biex itaffu l-problema sakemm titlesta l-iskola tal-Qawra, skola li nbdiet fl-2015. Iżda din għadha ma tlestitx u jidher li lanqas sa Settembru ta' din is-sena mhux se titlesta. U għalhekk il-Gvern ħareġ bl-idea brillanti ta' dawn il-klassijiet temporani bit-tfal jispiċċaw jieħdu t-tagħlim tagħhom f'containers sofistikati. Din is-sitwazzjoni mhix waħda li żviluppat mill-lum għall-għada u l-Gvern ilu jaf li se jkollu problema bi spazju fil-klassijiet u f'ċertu skejjel. Madankollu nies fil-qalba tal-Ministeru tal-Edukazzjoni stqarrew li l-Gvern qed jibqa' sieket dwar din il-kriżi dejjem tikber, l-aktar f'dak li għandu x'jaqsam ma' fullar ta' klassijiet, nuqqas ta' riżorsi u deċiżjonijiet bla ħsieb. L-istess sorsi qalu li teżisti possibilità kbira li dawn il-mobile classrooms jiġu installati f'numru ta' skejjel oħra hekk kif il-popolazzjoni tal-istudenti żdiedet drastikament. Mistoqsijiet mebgħuta lill-Ministeru dwar dawn l-arranġamenti baqgħu mhux imwieġba.